Joseph Muscat jagħtik f'but u joħodlok min ieħor. Joseph Muscat joħodlok 5 euro kull darba li tagħti 25 euro petrol jew diesel. Fil-budget għas-sena d-dieħla marru lar iż-żgħażagħ, min irabbi, il-ħaddiema u l-pensjonanti. Jiġifieri l-ar li mar fil-budget huwa l-individwu. Dan qal ukoll l-ekonomista il-professur Lino Briguglio waqt il-programm TVAM ta' nhar it-tlieta l-għada tal-budget. Lino Briguglio qal li fil-budget tas-sena d-dieħla hemm miżuri tajbin, fosthom li hu budget li bih jaqbillek taħdem u ma tiddependix mis-servizzi soċjali. Iżda l-professur Briguglio jgħid ukoll li l-individwu se jiggwadanja l-inqas. L-individwu f'ċertu aspetti ħajgwadanja inqas, il għaliex it-taxxi żdiedu. L-ekonomista Lino Briguglio semma wkoll 3 problemi li skont huma ġewx indirizzati kif suppost fil-budget. Dawn huma t-traffiku, l-arja maħmuġa u l-abbuż mill-iżviluppaturi. Briguglio spjega wkoll kif normalment gvern soċjalista bħalma hu l-gvern laburista jgħin aktar lil min għandu paga baxxa milli lil min għandu paga għolja. Iżda fil-baġit tas-sena d-dieħla, il-gvern bil-miżuri fiskali għażel li jgħin aktar lil min għandu paga għolja milli lil min għandu paga baxxa. U lil dawk li għandhom paga baxxa, il-gvern preżenti għenhom bi ftit. Ġeneralment gvernijiet soċjalisti iżjed jgħodu attenti illi jibbenefikaw minn għandu paga baxxa u jibbenefikaw inqas minn għandu paga għolja. Il-budget mill-aspett fiskali qed imel bil-maqlub. Però mbagħad hemm aspetti oħrajn illi jikkompensaw xi ftit għal dan għall-fatt. B'mod ġenerali l-kritika prinċipali għal budget ta' nhar it-tnejn kienet li fit-tielet budget tiegħu il-gvern għadu ma jafx il huma s-setturi eżistenti li jrid jinċentiva u s-setturi ġodda jrid jattira lejn il-pajjiż għaliex wara kollox is-setturi ġodda jgħinu biex jiżdied ix-xogħol.